Il-kwistjoni dwar art fil-possess tal-awtorità ta' djar li kienet ilha għaddejja snin kienet deċiża minn Chris Said fil-kampanja elettorali ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u kuntratt dwarha kien iffirmat 48 siegħa qabel il-poplu vvota. Din id-deċiżjoni waslet biex art li kienet għand l-awtorità ta' djar biex fuqha jinbnew qatt ta' residenzi reġgħet marret għand il-privat u r-residenzi soċjali ma nbnew qatt. Kien il-ġurnal Kulħadd li b'mod esklusiv żvela din l-aħbar. Fisret kif art li 20 sena ilu kienet espropjata mill-gvern bilan li tilqa' fiha proġett ta' housing soċjali bdiet tintalab mill-werrieta tas-sit oriġinali fl-2002. Iżda it-talba kienet irrifjutata għaliex intqal li l-gvern kellu pjan għal dik l-art. Fil-fatt, fil-post kien hemm maħsub proġett ta' residenzi bilan li jonqsu xi ftit dawk fil-waiting list kbira tal-awtorità ta' djar. L-istess seħħ fl-2006 meta l-perit Sandra Mamo infurmat lill-avukat tal-werrieta Martin Fenek li l-awtorità kienet diġà resqet il-pjani tagħha għal proġett quddiem il-MEPA. Din id-deċiżjoni kienet ikkomunikata wkoll lid-direttur tal-artijiet. Ir-riżulta li f'dan il-mument il-pjan kien li jinbnew 15 ir-residenza u 13 il-garaxx. Dan ifisser li diġà kienet tneħħid biċċa mill-art li oriġinarjament kienet maħsuba biex issir residenza ta' housing soċjali. Kombinazzjoni l-artijiet abbandonati huma dawk illi intalbu mill-werrieta fitra ta' Settembru 2016. Min tarif li żvela l-kulħadd jirriżulta li kemm fid-Dipartiment tal-Artijiet u kemm fl-Awtorità ta' Djar qatt ma nstabet raġuni valida għaliex ittieħdet din id-deċiżjoni. Eventwalment f'Mejju 2007 inkiseb il-permess għal 9 appartamenti u 8 garaxxijiet. Permess li kien imġeddet mill-Awtorità ta' Djar f'Novembru fl-2012. Fil-perjodu li kien għaddej dan kollu bejn Ġunju 2007 u April 2011 kienu għadhom għaddejjin littri tal-avukat Fenek jgħid li l-werrieta rridu l-art lura għaliex l-art ma kien żviluppata minkejja li għadda żmien mill-espropjazzjoni. Għal dawn littri kien hemm risposti mid-Dipartiment tal-Artijiet li fihom kien iddikjarat li l-awtorità kienet se tibda x-xogħol. Kollox inbidel f'Jannar tal-2013 meta f'pajjiżna kienet bdiet kampanja elettorali. Fit-18 ta' April 2013 il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Albert Buttigieg, illum kandidat nazzjonalista, kiteb ittra mal-Ministru tal-Ġustizzja, Dialogu u Komunikazzjoni Chris Said. Bl-intervent ta' Chris Said intqal li l-Awtorità ta' Djar kienet infurmat li l-Awtorità tal-Ippjanar li ma kellha ebda ħsieb li tiżviluppa l-art tal-Fiddin in-Naxxar. B'hekk l-Awtorità qablet li l-art kellha tgħaddi għand ċertu Joe Camilleri u l-werità tiegħu. Kien fis-7 ta' Marzu 2013, jumejn qabel l-elezzjoni ġenerali li l-kuntratt li għamel fatta d-deċiżjoni ta' Chris Said kien iffirmat u f'Novembru ta' wara il-werrieta kienu diġà bijaw l-art. Dan kollu f'każ deċiż f'kampanja elettorali li wassal biex proġett soċjali spiċċa abbandonat u minflok gawda il-privat.